Il-laqgħa li Lorenz Gonzi kellu mal-kumpanija Sargas inżammet mistura għal xhur sħaħ. Il-Prim Ministru tkellem għall-ewwel darba dwar il-laqgħa nhar l-Erbgħa fil-Parlament, meta kien konxju li jumejn wara l-kumpanija Norveġiża kienet se tagħmel pubbliċi l-pjani tagħha li tibni impjant tal-pajjiżna. Il-laqgħa saret 18-il xahar ilu meta l-Gvern kien diġà ħadd deċiżjoni li jibni l-Power Station tal-BWSC li mhix se twassal għal roħs fil-kontijiet u li se tuża l-aktar tip ta' żejt li jinniġġes. Biex jiġġustifika l-għażla tal-BWSC fid-dawl tat-teknoloġija vantaġġuża li kienet offruta lilu minn Sargas, Lorenz Gonzi ftit tal-jiem ilu ipprova jpinġi din l-offerta bħala waħda antika li taħdem fuq il-faħam. Inkluż il-proposti li jinkludu li nużaw il-faħam, imma jidhirli illi l-Gvern tiegħi bħala preferenza m'għandux imur lura għal soluzzjonijiet li jużaw il-faħam anke jekk il-faħam huwa l-iktar irħis. Il-fatti iżda huma l-kollox il-kontra, għaliex kif spjegawlu l-uffiċjali ta' Sargas, bl-impjant tagħhom Malta tista' tkun l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li ma jkollix emissjonijiet fl-arja. Dan minbarra li l-istess uffiċjali spjegaw li t-teknoloġija użata minnhom twassal biex il-kontijiet tad-dawl ikunu jistgħu jorħsu bin-nofs. Fil-Parlament nhar l-Erbgħa Gonzi qal li fil-laqgħa ma' Sargas huwa talabhom biex jippreżentaw il-proposti tagħhom biex dawn jiġu studjati mill-esperti tal-Gvern. Sargas tajt li minn dak iż-żmien il-hawn iżda baqgħet ma semmet xejn. Il-kumpanija Norveġiża tajt li hija riedet twettaq studju dwar il-vjabilità tal-proġett tagħha flimkien mal-Ena Malta. Fi kliem il-kumpanija Sargas kollox weħel fuq livell politiku. Nhar l-Erbgħa fil-Parlament iżda Lorenz Gonzi saħaq li qatt m'għandux parir tekniku favur l-impjant ta' Sargas. Imma nenfasizza li għaddi sal-lum mingħajr parir tekniku favorevoli. Id-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru tistuna għax Sargas diġà għandha impjant fil-kapitali Żvediża Stokkolma bħal dak li qed tipproponi li tħaddem f'pajjiżna. Il-fatti li ħarġu fl-aħħar sigħat jikkonfermaw li kif qal il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jeżistu numru ta' possibilitajiet biex il-proposta li Gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl titwettaq.